Witil lejja jew aħjar kif inumaruf fiċ-Chetwick Lakes siġu restaurati wara li l-awtorità tal-ippjanar approvat il-permess tal-pjan ta' riabilitazzjoni u xogħol ta' restawr. Fl-istaġun tax-xita l-widien tax-Chetwick Lakes joffru sistema mill-aqwa li kienet saret fi żmien l-Ingliżi għall-ilqoħ tal-ilma. Dan il-wiet mibni lejn tmiem is-seklu 19 huwa xogħol l-inġinier Osbert Chetwick. Il-proġett kellu lan li jiġbor l-ilma tax-xita biex jgħin il-bdiewa fl-inħawi u biex l-ilma tax-xita josskula fil-blat biex jittella t-tisqija n-nixfa tas-sajf. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapiano qal li bħalissa l-istat tal-wiet tinsab ħażina ħafna. Huwa wieħed minn dawk il-postijiet f'Malta fejn għandna ambjent uniku, ambjent li jiddependi mill-ilma li għaddi minn hemmhekk u allura kull proġett li jsir hemmhekk irid isir f'rispett totali ta' dak l-ambjent. Qal li x-xogħol ta' riabilitazzjoni jinkludi r-restawr tal-ilqoħ tal-ilma li hemm fil-wiet u t-tneħħija tal-ġebel li akkumula tul iż-żmien. In-naħa ta' fuq tax-Chetwick Lakes se jiġi riabilitat f'żona edukattiva waqt li se ssir trejqa l-mixi tul il-wiet li jibda mill-fiddien u jibqa' sejjer lejn il-wiet tal-mosta li bħalissa jidher mimliħajja bl-ilma tax-xita. Is-Sur Sapiano qal li dan il-proġett li huwa kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea se jagħti wkoll importanza kbira l-ħarsien tal-ekosistemi u l-ejjun tal-biodiversità ta' dawn il-widien. Irridu naraw kif il-proġett innifsu jkun sostenibbli, kif ħajbqa' miżmum l-qudiem mhux tranġa darba wara ftit snin raġi kollox kif kien. U allura jiġu rispettati dawk li jagħmlu użu mill-post, dawk li qegħdin madwar il-post, l-ambjent tal-post. Sabiex jinħolu wkoll il-bżonn li il-post jinżamm f'qada tajba u allura jinħolu il-pressure biex il-post jinżamm f'qada tajba minħabba li jiġi apprezzat iżjed. B'reazzjoni l-Ministru għall-Immaniġjar tal-Ilma Joe Mizzi qal li jinsab sodisfatt li permezz tad-deċiżjoni tal-awtorità tal-ippjanar Chetwick Lakes se jingħata l-attenzjoni li jixraqlu. Il-Ministru qal li dan il-proġett se jkompli joħroġ iż-żbuħija ta' dan il-post li se jkompli jservi aħjar għar-rikreazzjoni tal-familji Maltin u Awċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.